90% tax-xogħlijiet fuq il-promenade ta' Kwisisana f'Tasliem huma kompluti, hekk kif matul ix-xhur tas-sajf il-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi kienu impenjati jirranġaw din iż-żona popolari mal-Maltin u daqstant ieħor it-turisti. Ma' turistin il-promenade sofra ħafna ħsarat prinċipalment minħabba li qed tant viċin il-baħar u x-xogħlijiet meħtieġa kienu jinkludu trattament tax-xibka ta' taħt kif ukoll it-travi li kienu għadhom fi stat reparabbli. Ix-xibka tal-ħadid qed tingħata żeba' apposta u kisja b'materjal adattat ta' dan il-post qrib il-baħar. Il-kolonni qegħdin ukoll jiġu trattati u jinżebgħu mill-ġdid b'żeba' marittima. Dan ix-xogħol qed isir mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u mistenni jkun ness fil-ġimgħat li ġejjin. Waqt żjara lil ħaddiema s-Segretarju Parlamentari responsabbli Omar Farrugia enfasizza fuq l-importanza li għandhom dawn ix-xogħlijiet biex jiġu salvagwardjati s-saħħa u s-sigurtà ta' kull min jiffrekwenta lil din iż-żona kif ukoll biex terġa' tingħata dera isbaħ li tikkumplimenta x-xenarju pittoresk tal-madwar. Bħala gvern fl-aħħar xhur intensifikajna x-xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ madwar il-pajjiż kollu biex kollettivament inkomplu nsaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. Is-Sindku ta' Taslima John Pillow tenna dwar l-importanza li tal-xogħlijiet għandhom mhux biss għat-tisbeħ taż-żona li jiffrekwentata minn mijiet ta' nies iżda wkoll biex tkun imħarsa s-saħħa tagħhom. Qed isir xogħol vera siwi, hawnhekk kien hawn problemi hawnhekk imbagħad nista' taraw fej kien hawn il-xibka taqsam u kollu dejjem beda jsir ix-xogħlijiet, issa qed isir xogħol vera siwi u nirringrazzja d-Dipartiment tal-Public Works li qed jagħmel xogħol. Jiena kull meta tkellimt mas Segretarju Parlamentari Omar Farrugia dejjem sibt il-bibien miftuħin, tkellem miegħi, femni